simple, fragile seed, unaware. My journey was one of self-discovery. Standing at crossroads, facing challenging decisions, as my fiery spirit and his gentle whisper paved the way. And look at me now. I am rooted, resilient, and flourishing. Seminary Vocation Center. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Ħuti ejjew narfu ħtijietna ħan niċċelebraw dawn il-misteri qaddisa. Fil-waqt li nħallu qalbna tkun miftuħa l-kelma talla li llum jgħidilna ħna nkunu dejjem ippreparati bl-imsiebaħ mixewla. Nitolbu maħfra. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox. Jaħfrilna dnubietna, iwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, għamel li norbtu dejjem ir-rieda tagħna ma' tiegħek u naqdu is-seta tiegħek b'qalb safja. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Littra ta' San Pawl Apostlu lir-Rumani. Eżis. Bħalma kien permezz ta' bniedem wieħed li fid-dinja daħal id-dnub u permezz ta' dnub il-mewt. U hekk il-mewt laħqet il-bnedmin kollha għax kollha dinbu. Għax permezz ta' ħtija waħda mietet il-kotra. Aktar u aktar issa il-grazzja t'Alla u d-don moti bil-grazzja ta' bniedem wieħed li hu Ġesu Kristu xterdu bil-bosta fuq il-kotra. Għax jekk minħabba fil-ħtija ta' wieħed waħdu saltnet il-mewt, permezz ta' dak il-wieħed aktar u aktar dawk li jirċievu il-kotra tal-grazzja u d-don tal-ġustizzja għad isaltnu fil-ħajja permezz ta' wieħed li hu Ġesu Kristu. Mela kif bil-ħtija ta' wieħed waħdu waslet il-kundanna fuq il-bnedmin kollha, hekk ukoll bl-opra tal-ġustizzja ta' wieħed waslet il-bnedmin kollha il-ġustifikazzjoni tal-ħajja. Għax kif bid-diżubbidjenza ta' bniedem wieħed il-ħafna saru midinbin, hekk ukoll bl-obbedjenza ta' wieħed il-ħafna jsiru ġusti. Fejn kotor id-dnub, kotrot fuq li kotrot il-grazzja. B'hekk, kif id-dnub saltan permezz tal-mewt, hekk issa il-grazzja issaltan permezz tal-ġustizzja għal ħajja ta' dejjem bis-saħħa ta' Ġesu Kristu Sidna. Il-kelma tal-mulej. Duħaj lil Alla. Hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek.
Int ma titaxxaqx b'sagrifiċċji u offerti, imma widnejja int ftaħt li. Ma tlabnix vittmi tal-ħruq u ta' tpattija, u mbagħad jienat hawn jien ġej. Flimkien? Hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Fil-bidu tal-ktieb hemm miktub fuqi li nagħmel ir-rieda tiegħek. Alla tiegħi dan joġobni. Il-liġi tiegħek ġewwa qalbi. Flimkien? Hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Xandart il-ġustizzja f'ġemma kbira, xuftejja ma żmejthomx magħluqa. Mulej, dan inti tafu. Flimkien? Hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Jitennew jifirħu bik daw kollha li jfittxuk. Jgħidu dejjem kbir il-mulej, dawk li jħobbu s-salvazzjoni tiegħek. Flimkien? Hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Issru mela u jitolbu l-ħin kollu biex tkunu tifilħu tieqfu quddiem bin il-bniedem. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Luqa. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: żommu ġenbejkom imħażba u l-imsiebaħ tagħkom mixula. Kunu bħal nies jistennew lil sidhom lura mill-festa tat-tieġ biex malli jiġi jħabbat jiftħulu minnu fih. Ħenjin dawk il-qaddejja li meta jiġi sidhom isibhom jisru. Tassew ngħidilkom li hu jitħażżem iqiegħdhom madwar il-mejda u jgħaddi qudiemhom iservihom. U kieku kellu jiġi fil-ħin tat-tieni sara jew tat-tielet u jsibhom xorta waħda fuq dmirhom, ħenjin huma. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Baden-Powell, il-fundatur tal-Scouts, irried irawwem fiċkejknin li dejjem ikunu ippreparati. Hekk, fuq tagħhom. Forsi kienet ukoll daqsxejn kultura militari, anke l-uniformi u l-bqija. Imma dejjem rridhom ikunu preparati u jsellmu l-xulxin be prepared. Inkunu ippreparati. Tajba li anke miċ-ċokon aħna ikollna din l-attitudni f'ħajjitna. Għax li tkun ippreparat ma tikbirx fiha mill-lejl għan-nar, ma tiġix fuqek bħal sajjetta. Titrawwem, tittieħu ħsieb, trid tifhem li trid tikber fid-drawwa li kontinwament inti qiegħed tkun ippreparat għal dak li jista' jiġri u ma jiġrix. U Ġesu itenni llum fil-Vanġelu, jew aħjar Baden-Powell tenna dak li kien qal Ġesu, għax Ġesu qalu ħafna qablu, kunu preparati. Bil-mużbieħ jixel. Għaliex il-mużbieħ jixel? Għax kienu jkun il-vjaġġi fit-tul, jaslu lura tard bil-lejl u allura iridu x'ħin jasal ikollu l-mużbieħ jixel u inti laqqiegħed jilqek xi ħadd bil-mużbieħ jixel, m'intix sa titfixkel, se ssib ruħek mill-qoħ, se ssib ruħek verament f'postok. U għalhekk hemm anke it-tieni u t-tielet sara, li kienu t-tieni u t-tielet sara. Sara kienet tibda minn nofs il-lejl. Nofs il-lejl sa' 3, mit-3 sa' 6, mis-6 sa' 9, mela allura l-ewwel sara minn nofs il-lejl sa' 3. Imbagħad it-tieni sara mit-3 sa' 6 ikun għadu dlam. U anke jekk fit-tieni sara mis-6 sa' 9 li jkun għadu dlam.
Inti tkun il-ħin kollu preparat. Il-lejl u nar. M'hemmx ħin. Però mbagħad din il-premju ta' dan il-preparazzjoni hija wkoll din ir-relazzjoni sabiħa. Mhux se jtik premju għaliex se jżidek fil-paga. Mhux se jtik premju li mallem għaliex se jagħmlek xi ħaġa aktar, ħajtik promozzjoni. Imma se jiġi u jdur biku. Se jiġi u jseftirlek. Se jgħaddi qudiemhom biex ma imbagħad tassew ngħidilkom li hu jitħażżem. Bħalma kien jagħmel lil sir. Iqiegħdhom madwar il-mejda u jgħaddi qudiemhom iservihom li mallem. Daqshekk tinħoloq relazzjoni sabiħa meta inti bniedem persuna li qed tkun dejjem ippreparat b'lejaltà, b'imħabba lejn li mallem tiegħek. Dawn il-kwalitajiet Ġesu rriedhom mhux għalih, għalina stess. Għax il-lejaltà l-imħabba tittrażmetti fiduċja. Tittrażmetti verament relazzjoni sabiħa. Il-lejaltà u l-imħabba huma żewġ kwalitajiet li aħna għandna nikbru fihom. U jidhru fina meta aħna nkunu dejjem ippreparati. San Pawl fl-ittra lir-Rumani wkoll jinsisti li Ġesu jagħti ħajtu għal min iħobb bla kundizzjoni. Għax jekk minħabba fil-ħtija ta' wieħed waħdu saltnet il-mewt, permezz ta' dak il-wieħed, aktar u aktar dawk li jirċievu l-kotra ta' grazzja u d-don tal-ġustizzja għad isaltnu fil-ħajja permezz ta' wieħed li hu Ġesu Kristu. Jiġifieri Ġesu lest li lilna jagħtina dik is-salvazzjoni, lest li bħal dan li mallem idur bina. Aħna rridu però naċċettaw din il-grazzja. Għalhekk Ġesu llum qed jgħidilna kunu ippreparati. U allura l-kelma tagħna dik il-kelma li tlabna llum fis-salm responsorjali. Hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rida tiegħek. Dik il-prontezza, dik li ma titnikkirx, li mhux nofs qalb, mhux binkejja, le, bħeġġa, b'imħabba, b'lejaltà, se nagħmel ir-rida tiegħek mulej biex inkun dejjem ippreparat għax naf li inti lest li salvani u jiena rrid nikber f'din ir-relazzjoni tiegħi miegħek. Iva, be prepared. Hekk kallem Baden-Powell, hekk qalilna Ġesu u kieku d-nies tad-dinja jifhmu xi ġifieri li tkun il-ħin kollu ppreparat, żgur ma jkollniex gwerer, ġlied, inġustizzji għaliex aħna nafu li hawnhekk mhux pajjiżna. Id-dinja qegħdin fiha biex nagħmluha aħjar, mhux biex ninqdew biha. Id-dinja qegħdin hawn fiha biex aħna nippreparaw ruħna għal dinja oħra, id-dinja li ma tgħaddix. Be prepared. Grazzi mulej li inti lilna tgħidilna u turina it-triq tal-ħajja ta' dejjem. Ejjew issa flimkien nofru t-talb u x-xewqa tagħna quddiem Alla l-imbierek. Għall-Knisja mulej li forsi f'dawn iż-żminijiet tidher dgħajfa, tidher biex qed tkun daqshekk popolari ħanużaw dil-kelma mad-dinja. Imma l-Knisja trid dejjem turina it-triq li bija nippreparaw ruħna għal l-għaqda tagħna mal-mulej. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Għall-mexxejja tal-ġnus biex il-preparazzjonijiet tagħhom ma jkunux kif se jkollhom aktar armamenti, kif se jaraw u jkollhom aktar poter, kif se jaraw ħajkollhom aktar ġid u inqas ġustizzja. Imma verament jibnu is-servizz tagħhom
għal paċi vera u dejjema b'ġustizzja ma' kulħadd. Nitolbu. اسمعنا نطلبك مولاي. Għal kull minnu mġarrab mulej biex ma jħoss ruħu mitluf, għaddej bid-diffikultajiet. Imma jifhem li anke dawn id-diffikultajiet, l-sfidi tal-ħajja, qegħdin jippreparawha dik il-persuna biex verament tikber fl-imħabba lejn Alla. Nitolbu. اسمعنا نطلبك مولاي. Għall-eżiż erbieħ taħutna li nemnu li f'ħajjithom dejjem xtaqu jkunu dejjem aktar ippreparati biex meta jiltaqgħu mal-mulej jidħlu miegħu fis-saltna ta' dejjem. Nitolbu. اسمعنا نطلبك مولاي. Għalina l-koll mulej biex dejjem inkunu medija nagħmlu r-rieda tiegħek b'qalb tajba u hekk nippreparaw ruħna ġurnata b'ġurnata għal meta niltaqgħu miegħek wiċċ imwiċċ. Nitolbu. اسمعنا نطلبك مولاي. Mulej Alla tagħna ilqa' dan it-talb li aħna b'imħabba u ħeġġa qegħdin nagħmlu. Inti tifhem li nixtiequ irridu li nkunu dejjem ippreparati li niltaqgħu miegħek int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. آمين. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tagħna ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. يلقى المولاي من ايديك الساكريفيتشي والتفير والجلوريا تا اسمه على احتياجية تانا وتال-Knisja mqazza kollha tiegħu. Atina mulej li permezz tad-doni qaddisa tiegħek naqduk bi spiritu ħieles u li bil-grazzja tiegħek nitnatfu u nissaffew bis-saħħa ta' dawn il-misteri li bihom naqduk bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq Nerfgħuhom lejn il-mulej. u niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xira. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullumkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu, f'idi ħajja nistqarru l-qawmien tiegħu u b'tama sħiħa nistennew jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u intennulek bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sewint mulej intlajn ta' kull qdusija, qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jingħata biex minn rajh ibati ħal ħobs radlek il-ħajr birek qasam taħ lid-dixxipli tiegħu u qal ħudu kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħa l-kalċi
reġa' ratt il-ħajr, taħ lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek. Nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Leon, mal-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joe u l-Isqof Anton u mal-Ministri u l-poplu tiegħek kollu. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien fl-eżies tagħna u fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk u għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġini mqazza l-Omtalla Marija, San Giuseppe l-Apostli, San George Preka, l-Beati Maltin u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu, ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew bħeġġa nitolbu l-Alla l-Missier ħankunu dejjem ippreparati meta niltaqgħu miegħu wiċċ imwiċċ. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-min u ħati għalina. Daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li jint trid fiha, inti li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Mill-qalb inselmu u nagħtu l-paċi l-xulxilla. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf Talla danu li neħħi id-dnubiet tad-dinja. Ħenjin aħna li mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda għajt kelma waħda u ruħi tkun imfejja.
Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Għamel mulej li bissem li nieħdu fis-sagrament imqazza, nimxu l-qoddim fit-triq it-tajba, hekk li ninqdew sewwa bil-ġid tal-art u nikbru fl-erf bil-ġid tas-sema bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikna Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Nejxu dejjem fl-imħabba u l-paċi ta' Kristu. Nroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta u iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Illum kien moment ieħor importanti f'mixja li bdejna issa għaddejja madwar dawn l-aħħar 4 snin fejn qed nippruvaw li daw kollha li b'xi mod għandhom x'jaqsmu mal-vokazzjonijiet nippruvaw li naħdmu iktar flimkien u li anke nippruvaw li l-ewwel aħna stess nirċievu daqsxejn formation u flimkien nippruvaw naqraw is-sinjali ta' żminijiet. Hemm diversi forsi sfidi ġodda manka opportunitajiet li rridu nagħtu iktar kasom. Fost l-oħrajn issemmit ħafna pereżempju l-lingwa li aħna rridu nużaw jew li nbidlu biex nikkomunikaw iktar ma' dawk li minnhom il-mulej se jkun qed isejjaħ li nifhmu anke l-kuntest u l-kultura li huma jgħixu fih u li naraw ukoll kif nistgħu naħdmu iktar flimkien. Hekk jidher li forsi din fil-passat ma kienx qiegħda ssir biżżejjed u issa jsuqbilna flimkien li tajjeb li aħna naħdmu flimkien kollha kemm aħna għaliex flimkien ukoll nkunu xhieda tajba għal dawk li l-mulej qiegħed isejħilhom għal din il-ħajja partikolari jew din is-sejħa partikolari hekk huma hopefully b'dik ix-xhieda li jaraw jitħajru wkoll li jgħidu iva s-sejħa li qed jagħmlilhom il-mulej. We were talking about vocation in the Church of Malta. Vocation we always talk about not just
priests and religious, but also vocation to married life, to the single life, how we can follow Jesus more closely. And I just saw so much enthusiasm among the religious to work together, to do better, to learn how to communicate with the newer generations, with the younger generations, and to really bring God into their lives and to serve the church and the local community. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tana sma talbtana eħlesejna wieqaf magħna. Glorja l-Missieru l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma talbtana, Ġesu li twilet għalina li tikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfirna dnubitna, ħarisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-erwieħ kollha u għejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Illum naħsbu fil-misteri tad-dbatija. L-ewwel misteru meta Ġesu kien fil-ġnien tal-Ġetsemani u għereq l-araq tad-demm. Sirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi salnatek. Jekk li tint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubitna bħalma nafru l-minu ħati għalina, la daħħanix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlab għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlab għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlab għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlab għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlab għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlab għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlab għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlab għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlab għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlab għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missieru l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma talbtana, Ġesu li twilet għalina li tikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubitna, ħarisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-erwieħ kollha wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru tad-dbatija, meta Sinjur ta' Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u hemm ifflaġellat. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, jekk li tint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubitna bħalma nafru l-minu ħati għalina u la daħħanix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa
imbierak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbierka int fost in-nisa. Imbierak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbierka int fost in-nisa. Imbierak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbierka int fost in-nisa. Imbierak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbierka int fost in-nisa. Imbierak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbierka int fost in-nisa. Imbierak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbierka int fost in-nisa. Imbierak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbierka int fost in-nisa. Imbierak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbierka int fost in-nisa. Imbierak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbierka int fost in-nisa. Imbierak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-irweħ kollha u għejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tielet misteru tad-dbatija, meta s-Sirta Ġesu Kristu kien inkurunat bil-kuruna tax-xewk. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, jekk li titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, la daħanix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbierka int fost in-nisa. Imbierak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbierka int fost in-nisa. Imbierak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbierka int fost in-nisa. Imbierak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbierka int fost in-nisa. Imbierak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbierka int fost in-nisa. Imbierak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbierka int fost in-nisa. Imbierak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbierka int fost in-nisa. Imbierak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbierka int fost in-nisa. Imbierak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbierka int fost in-nisa. Imbierak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbierka int fost in-nisa.
Mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma t-talb tagħna. Ġesu, li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu, aħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħul ġenna l-erweħ kollha, wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni ir-raba misteru tad-dbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kien mob bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi salt nagħtek ikun li titint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu, aħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħul ġenna l-erweħ kollha, wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames u l-aħħar misteru tad-dbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib wara 3 sigħat ta' agonija miet għalina u għal dnubietna. Missierna li inti fis-smawiet tqaddis ismek, tiġi salt nagħtek, ikun li titint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, ma daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. سليم عليك ماريا بجراتسيا مملية المليميك مباركة انت فوسط النساء مبارك الفرط الجفتيك جسور Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. سليم عليك ماريا بجراتسيا مملية المليميك مباركة انت فوسط النساء مبارك الفرط الجفتيك جسور Itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. سليم عليك ماريا بجراتسيا مملية المليميك مباركة انت فوسط النساء مبارك الفرط الجفتيك جسور Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. سليم عليك ماريا بجراتسيا مملية المليميك مباركة انت فوسط النساء مبارك الفرط الجفتيك جسور Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. سليم Amen. عليك ماريا بجراتسيا مملية المليميك مباركة انت فوسط النساء مبارك الفرط الجفتيك جسور Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. سليم عليك ماريا بجراتسيا مملية المليميك مباركة انت فوسط النساء مبارك الفرط الجفتيك جسور Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria al Missier u l-Iben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma tal-btana, Ġesu li twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna. O Ġesu għafrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erweħ kolla, wejn dawk l-aktar li għandhom bżon tal-ħnina tijek. Slim għalik sultana, om tal-ħnina, ħajja, ħlewa u tama tana. Slim għalik li l-ek najtu, għalli xaħna t-turufnati u li teva. Li l-ek nitnidu, aħna li nibku nolfu, f'dan il-witta dmuħ. Ejja mela avukata tana, dawar lejna dawk lajnejn tijek u tal-ħnina. Urina wara dan it-turufnament, lil-Ġesu, frott imbirek tal-ġuftijek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa missirna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek kulli titint kif fis-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma nafru l-minu ħati għalina, u ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, birka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria al-Missier u l-Iben u l-Spiritu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu għall-eżis mejtin tagħna, għatihom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jidrilhom. Jistriħu fis-slim. Amen. Mulej ħniena, Mulej ħnina, Kristu ħniena, Kristu ħnina, mulej ħniena, mulej ħnina, Kristu smana, Kristu ismana, Kristu il-qat tal-btana, Kristu il-qatt Missier tal-tana. etern Alla, Ħenna għalina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna għalina, Spiritu Santu Alla, ħenna għalina, Trinità qaddisa Alla wieħed. ħenna għalina, Imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Alla, itlob qazza għalina, xeba ta' xbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om tal-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħnina, itlob għalina, Om tal-Grazzja Talla, itlob għalina, Om li zjed safja, itlob għalina, Om li zjed nadifa, itlob għalina, Om muxebba, itlob għalina, Om mittama, itlob Om għalina, bla teba, itlob Om li għalina, tistħoq kull imħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok aqaj, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħniena, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' Lavorju, itlob għalina, dar
dar tad-deb, اطلب علينا arka tar-rabta l-ġdida, اطلب علينا bieb tas-sema, اطلب علينا kewba ta' filgħodu, اطلب علينا saħħa tal-morda, اطلب علينا ken tal-bidinbin, اطلب علينا faraġ tal-imniktin, اطلب علينا faraġ tal-migranti, اطلب علينا għajnuna tal-insara, اطلب علينا sultana tal-anġli, اطلب علينا sultana tal-patriarki, اطلب علينا sultana tal-profeti, اطلب علينا sultana tal-apostli, اطلب علينا sultana tal-martri, اطلب علينا sultana tal-konfessuri, اطلب علينا sultana tal-verġni, اطلب علينا sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, اطلب علينا sultana mtella fis-sema, اطلب علينا sultana tar-rużarju اطلب imqaddes, علينا sultana tal-familja, اطلب علينا sultana tal-paċi, اطلب علينا ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Afrinna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Henna għalina Itlob għalina qaddisom Alla, biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. għatilina għaddejja tiegħek mulej Alla, nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u fil-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġini, nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba l-San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tinassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġarrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba l-San Giuseppe li malik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni mqazza Marija lilek Alla fdalek il-libnu. Fik Marija għedet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Giuseppi, kun missier għalina l-koll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlalna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Bastian Martri, Itlob għalina. San Turrocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla lina. Nitolbu u Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, inti li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek li sem imqaddes tiegħu,
imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbirhom Talla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe, Arus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.